ħadd daqs dawk li jaħdmu fil-qalba tal-lokalitajiet ma jafu l-bżonnijiet tal-komunitajiet tal-bliet urħula madwar pajjiżna. Kien għalhekk li din is-sena l-ewwel waħda ta' Mark Maljapoli bħala arċivpriet f'Ħaddingli xtaq li Ġesu jitwielet propju f'dan il-villaġġ. Ir-rappreżentanza ta' din ix-xewqa kienet fi presepju mhux tas-soltu maħdum mill-abbatini bl-għajnuna tal-ġenituri tagħhom. F'dan il-presepju, iż-żjara tal-Anġli lil Marija sseħħ fil-Kappella ta' Santa Dominka, il-viżitazzjoni ta' Marija lil Elisabetta seħħet f'San Pawl tal-Pitkali, ħdejn l-orfa fuq l-irdum wieħed isib lil Maġi, waqt illi fil-Kappella ta' Santa Marija Maddalena hemm il-ħarba lejn l-Eġittu u far il-kbir u frazzett ta' Ħaddingli wieħed isib lir-Rajja. Ma jistax jonqos li t-twelid iseħħ fil-Knisja Arċipretali tal-lokalità. Dak li nsibu fl-istorja ta' Bethlehem fil-Bibja naqalawh mill-paġni tal-Bibja. Naqalaw lil Ġesu minn ġol maxtura. U nġaluh jgħix inwasluh verament għand l-oħrajn. F'kelma oħra li l-miliet ma jibqax biss xi ħaġa tal-istorja li nafuha bl-amment, imma jsir verament xi ħaġa ħajja mod konkret. Iżda l-preżenza ħajja ta' Ġesu fil-komunità u għal-ġest ta' dinglin lil dawk l-aktar fil-bżonn, l-appell tal-Knisja biex jinġabru rigali għal tfal li jgħixu fid-djar residenzjali immexxija mill-Fondazzjoni Ejja Għandi, kif ukoll l-appell għal donazzjonijiet ta' ikel biex jitqasmu hampers ta' ikel lil familji fil-bżonn fil-lokalità intlaqgħu b'entużjażmu. U il-familji dinglin xtraw ir-regali għat-tfal li huma residenti f'dawn id-djar. F'kollox kellna 50 regal, apparti daw kellna iktar minn 1000 euro f'donazzjonijiet biex jinqasmu wkoll bejn dawn id-djar. Din is-sena fil-miliet qassamna 45 hamper lill-familji fil-bżonn tal-parroċċa, numru sabiħ ħafna. Fl-aħħar jiem reġgħet saret ukoll il-kampanja minn qalbna lill-Anġli bejn Ħaddingli u r-Rabat blan li jinġabru fondi għad-Dar tal-Providenza, kampanja illi f'Ħaddingli ilha ssir 35 sena. In-nies kienu jmorru jiddedikaw diska lil xi ħadd jagħtu donazzjoni żgħira u hekk bdiet din il-kampanja. Din is-sena l-ġabra ta' Ħaddingli kienet ta' 5200 euro illi nataw waqt il-festa ta' ġenerosità nhar l-ewwel tas-sena f'xhieda ta' dak li Maljapoli sejjaħ bħala villaġġ żgħir b'qalb kbira. Waqt li studju ta' Caritas fl-2016 sab li l-akbar problema tal-lokalità kienet is-solitudni, fortunatament din is-sena ma kienx hemm għalfejn issir l-inizjattiva biex l-anzjani li kienu se jiklu waħedhom jinġabru flimkien fil-komunità. Dan hekk kif kważi kull persuna kkuntattjata fi żmien il-miliet iddikjarat li kienet se tingħaqad ma' xi ħadd ieħor.